Is-sessjonijiet ta' gvern li jisma' qegħdin iservu biex il-pubbliku jintervjeni u jgħid tiegħu. Hekk ġara fl-ewwel żewġ laqgħat li ddiskutew l-ekonomija, l-investiment, l-edukazzjoni u l-isport. U filwaqt li fl-ewwel sessjoni dik ekonomika kienet diskussa l-istampa l-kbira, fit-tieni waħda n-nies tkellmu fuq affarijiet li jħossu iktar qrib tagħhom. Bħal Mary Rose Mifsud li tkellmet dwar ix-xewqat ta' residenti ta' Swatar. Illum joqogħdu 5,000 ruħ hemmhekk, nixtieq li forsi għada fitada jkollna proġett biex iż-żgħażagħ tagħna jkollhom ukoll u kulħadd ikun jista' jkollu opportunità li tagħmlu xi ħaġa hemmhekk li naf li hemm il-post. Thomas Bajjada mill-laqda studenti tax-xjenza semma problema li qed jaffaċċjaw numru ta' studenti universitarji. Nixtieq nwassal il-karba tal-istudenti tagħna tal-Fakultà tax-Xjenza li jsibuha diffiċilissima biex jisibu internships għall-istudenti undergraduates ġewwa pajjiżna. L-isport ukoll anqal diskussjoni. Tonio Cini mill-Malta Motorsport Federation irringrazzja lill-Gvern talli fil-budget inkluda s-seħħa ta' interess għal korsa ta' tlielaq. Hija importanti li naġlu ħafna għax kif għal sewwa qed nitilfu t-talent. It-talent fil-motorsport. Joe Caruana Karen mill-Aquatic Sports Association faħħar lis-Segretarju Parlamentari talli jisma' u jirreaġixxi filwaqt li staqsa dwar fondi Ewropej. Jiġi diskuss bej segretarju parlamentari ma' Ian Borg. U forsi nibdew naħdmu flimkien biex naħteraw ċertu flus. George Farrugia mill-Birzebbuġa Water Polo Club staqsa dwar il-possibilità li kull min ikollu proprjetà li tintuża l-isport ikun jista' jikkummerċjalizza. Dan iwassal għal għajnuna finanzjarja u x-xogħol ikun iżjed iffukat. Tkellem ukoll Kevin Azzoppardi għallim fi Stella Maris. Kull ċenteżmu kif qal is-Sur Caruana Karen li hemm available għalina jittieħed. U faħħar il-fatt li l-proposti li kienu tresqu dwar sport fl-edukazzjoni kienu implementati.